Merħba, inti għadġejt f'sitwazzjoni fejn kien hemm xi ħaġa li ma rnexxielek issolviha b'xejn waħdek? Ir-reġina li se niltaqgħu magħha f'din il-ktieb hekk ġrala. Il-ktieb li għandi llum jismu Rumpelstiltskin, pubblikazzjoni ta' BDL. Darba waħda kien hemm taħħan fqir li kellu tfajla ħelwa u bil-għaqal. Jum fost l-oħrajn, it-taħħan mar fil-kastell u talab biex jiltaqa' mas-sultan. Meta s-sultan sejjaħlu, it-taħħan għarfu li t-tifla tiegħu kienet kapaċi tagħżel it-tiben f'deheb. Kif sema hekk, is-sultan ħareġ ordni biex it-tifla tat-taħħan tinġib fil-kastell. Malli waslet, is-sultan tella lit-tfajla ġa kamra mimlija tiben fit-turretta u ordnala: "Trid tagħżel dat-tiben kollu f'deheb dal-lejl, inkella nitfak f'qiegħ ta' ċella." Is-sultan sakkar lil bint it-taħħan ġal-kamra u ma jorqod. Ma kienx taf ser taqbad tagħmel u bdiet tibki u tolfoq. Fil-pronder nagħnu qsajjar u b'vuċi mielsa staqsija: "Għaliex qiegħda tibki?" Wara li rakkuntatu l-istorja kollha, in-nagħnu qalilha: "Tinkwetax, binti, issa nagħżel dan it-tiben f'deheb jiena. Imma inti x'settini lura?" "Intik din il-ġiżirana," weditu. U sa filgħodu n-nagħnu għażel it-tiben kollu f'deheb. Malli sebaħ jum ġdid is-sultan mar ħdejn it-tfajla u kif ra dak id-deheb kollu baqa' bħalqu miftuħ u ħabb pjaċir ħafna. Is-sultan rid aktar deheb. Ħalli t-tfajla ġa kamra akbar u qalilha: "Trid tagħżel dat-tiben kollu f'deheb dal-lejl, inkella nitfak f'qiegħ ta' ċella." Mill-ġdid reġa' sakkara fil-kamra u t-tfajla reġa' bdiet tibki. Għal darb'oħra n-nagħnu reġa' ġie: "Jekk nażillek dat-tiben kollu f'deheb, x'settini tid-darba?" staqsija. It-tfajla offritlu ċrieket tal-fidda tagħha u n-nagħnu għamel il-lejl kollu jagħżel it-tiben f'deheb. Malli sebaħ is-sultan mar jara fiex kienet waslet it-tfajla. Feraħ ħafna meta ra dak id-deheb kollu fil-kamra u iktar għamel għal zaqqu. Ħalli t-tfajla fl-ikbar kamra fil-kastell li kienet mimlija tiben u qalilha: "Jekk tagħżel dan id-deheb kollu, jekk tagħżel dan it-tiben kollu f'deheb sa sbieħ il-jum, issir il-mara tiegħi." Is-sultan sakkar il-kamra u telaq lem u t-tfajla bdiet tibki mill-ġdid. Din id-darba meta n-nagħnu nerġa' ġie jara, it-tfajla qartlu: "Ma baqalix intik, sinjur, x'se nagħmel?" "Wedni li tini l-ewwel wild tiegħek meta ssir reġina," talab n-nagħnu. It-tfajla aċċettat għax ma basritx li qed issir il-mara tas-sultan. In-nagħnu qabad jaħdem u sa filgħodu għażel it-tiben kollu f'deheb. M'għandniex xi ngħidu, kif is-sultan ra dak id-deheb kollu magħżul kien kuntent ħafna. Iżżewweġ li tfajla minnu fih u madam mhux ma kellhom tarbija. In-nagħnu reġa' feċ biex jieħu it-tarbija li kienet weditu, imma reġina kienet insieta dik il-wiegħda. Bkiet u talbitu biex iħallilha t-tarbija. In-nagħnu qalilha: "Ara kif nagħmlu. Ma noħodix jekk taqta' xi simni. Ħantik 3 ijiem ċans." Ma dawn il-kelmiet in-nagħnu sparixxa. Ir-reġina provat tiftakar l-ismijiet kollha li setet. L-għada fil-għaxija meta n-nagħnu reġa' ġie għartlu l-ismijiet strambi kollha li setet taħseb. "Forsi jismek short ribs, jew sheepshanks, jew lace leg." Imma n-nagħnu dejjem qalilha: "Le, mhux hekk jisimni." L-għada r-reġina batet għall-qaddejja kollha minn kull rokna tas-saltna u talbithom jgħidulha bl-ismijiet kollha li kienu jafu. Dik il-lejla n-nagħnu reġa' ġie ara lir-reġina u għal darb'oħra r-reġina ma setax taqta' x'inhi jismu. Fit-tielet jum wieħed mill-qaddejja tar-reġina daħal fil-bosk biex isib lin-nagħnu. Fil-qalba tal-bosk il-qaddej sabu jisfen u jkanta ferħan quddiem ħoġġieġa. Beda jkanta:
Illum naħmina mill-ġina, għada jkolli l-bint ir-reġina. Kem jien tajjeb u dan mux zin li jien jisimni Rumpelstiltskin. Il-qaddej ħaffef lura lejn il-kastell u qalb kollox lir-reġina. Dik il-lejla, meta n-nanu reġa' tfaċċa, ir-reġina kienet diġà lesta għalih. Għall-aħħar darba, in-nanu sfida. Tajta qalbek, naħada issa lit-tarbija. Allura taħsbu li din id-darba ir-reġina irnexxiela taqta x'kien jismu dan in-nanu mqarqat u brikkun. U aħna għandna nitalmu mir-reġina u nagħmlu li nsaqsu lil kull min nistgħu biex jgħinna meta nsibu ruħna f'diffikultà. M'għandniex inwebsu rasnu x'hekk, l-għajnuna dejjem tisrilna ta' ġid. Għal darba oħra.